Cheyenne Abela li għandha 14-il sena ġiet premjata bil-Premju Ġwanni 23 għat-tjubija. Cheyenne li tattendi l-iskola sekondarja tal-Kulleġġ San George Preka fil-Ħamrun hija ta' għajnuna kbira għal ħabiba tagħha, Cinzia Ladoki, li ssiba diffiċli sabiex tikkomunika ma' persuni li m'għandix konfidenza magħhom jew li ma tafhomx. Grazzi għal Cheyenne, Cinzia tista' tipparteċipa fil-lezzjonijiet u tikkomunika l-bżonnijiet tagħha mal-għalliema. Dak il-ħin ma tantx tinduna inti għax tkun iswu stint li meta xi ħadd saqsik għaliex meta xi ħadd ikun fil-bżonn tgħinu. Lil Cheyenne innominala l-lim tagħha Edward Azzopardi li spjega kif Cheyenne illum il-ġurnata saret qisha il-vuċi għal Cinzia iżda mhux biss. Sodisfatt ħafna ovvjament, jixirqilha barra lil Cinzia jtajna anke studenti oħrajn għalkemm mhux daqshekk b'mod viżibbli u nista' ngħid daqshekk essenzjali. Pero dal-affarijiet żgħar li forsi għalina ma jfissru xejn, għal min jirċivihom ma jfissru ħafna. Dan il-premju imsejjes fuq il-valuri tal-Papa twajjeb ilu jirrikonoxxi atti ta' tjubija għal dawn l-aħħar 56 sena u ġie organizzat mill-Laboratorju tal-Paċi. Il-fundatur ta' dan il-laboratorju, Patri Dionisio Mintoff, saħaq li t-tjubija titnissel fuq il-bankijiet tal-iskola għax teduka liż-żgħażagħ dwar il-fraternità. L-edukazzjoni trid taħseb għallek lillum u dak għada taħseb għat-tfal mhux biex joqogħdu omorhom kollu fl-iskola, qed taħseb għat-tfal biex joqogħdu ftit żmien fl-iskola, imma mbagħad joħorġu fil-ħajja. U fil-ħajja jdu jgħixu l-ħajja ta' kuljum. Il-ħajja ta' kuljum hija bil-konflitti tagħha, bil-inkwiet tagħha, bis-seb tagħha, bix-xitwa, bis-sajf tagħha. Jitjaddi minn dak kollu l-bniedem. Preżenti għaċ-ċerimonja li saret fil-Palazz ta' Sant'Anton kien hemm ukoll il-President ta' Malta George Vella li tkellem dwar kif dan ir-rikonoxximent jippremja ġesti żgħar li jfissru d-dinja. Qal li r-rabta li hemm bejn Cheyenne u Cinzia tfakkarna f'kemm l-empatija kapaċi tgħinna nelbu diffikultajiet li nħabbtu wiċċna magħhom.